Il-passiġġieri li jivvjaġġaw bejn il-pajjiżi fiż-żona Schengen fosthom Malta se jibdew jiġu analizzati minn sezzjoni ġdida fih dan il-korp tal-Pulizija, imsejħa Passenger Name Record System. Din ser tirċievi l-informazzjoni tal-passiġġieri mal-ewwel u sansitra tibqa' tirċivija sa qabel tingħalaq il-biba tal-ajruplan. Dan sabiex l-awtoritajiet Maltin isiru jafu b'dawk li se jidħlu f'pajjiżna u jkunu jistgħu jieħdu azzjoni immedjata fir-rigward ta' kriminali. Fej fil-fatt il-linji tal-ajru li ġejjin kemm minn ġewwa kemm minn barra l-Ewropa jibgħatu informazzjoni fuq il-passiġġieri tagħhom lil Passenger Information Units sabiex jiġu vettjati il-passiġġieri kontra kriterji u databases fejn sintendi f'każ ta' suspett jew f'każ ta' ħitt tittieħed l-azzjoni neċessarja mill-awtoritajiet kompetenti. Dan ser jgħin biex inaqqas il-kriminalità organizzata madwar l-Ewropa. Iż-żona Schengen tippermetti l-moviment ħieles tal-persuni mingħajr dokument u din kienet qed tkun ta' uġieħ ta' ras għall-awtoritajiet u għall-poplu Malti. Ta' bniedem qed jivvjaġġa minn pajjiż għal ieħor tal-Unjoni Ewropea ma jippreżentax dokument, però minn wara l-kwinti kif qed taraw qed ikun hemm din il-ħidma kontinwa biex xorta tiġi salvagwardjata s-sigurtà kemm a livell nazzjonali u internazzjonali. It-tarif kollu dwar dawk il-persuni li tirriżulta xi ħaġa dwarhom ser jinżamm mal-investigazzjoni. Għall-inaugurazzjoni ta' din is-sezzjoni kien hemm preżenti il-Kap Eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija Angelo Gaffa, il-Kummissarju Lawrence Kutajjar flimkien mal-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Aron Farrugia.